li ma' i li sbaħ qalb. Zazuħ kien qiegħed John Offs villaġġ jiftaħar li għandu li sbaħ qalb. Follanjes inġabret madwaru u kulħadd beda jammira lil qalbu għax kienet tassew perfetta. Ma kienx hemm l-inqas marka jew girfa waħda fija. Kulħadd qabel li din tiegħu kienet l-isbaħ qalb li qattraw. U żgħażugħ kien gburi immens b'din il-qalb mill-isbaħ. F'daqqa waħda ġie wieħed anzjan fuq quddiem u qal: Iż-żbuħija ta' qalbek anqas tibdama tiegħi. Il-folla u żgħażugħ ħarsu lejn qalb ix-xieħ. Kienet qed tħabbad bil-qawwi, imma kienet mimlija grif, briex u xi biċċa mtajra wkoll. Kien hemm partijiet fejn kien hemm xi biċċiet imneħħija u biċċiet oħra mraqqejn. Imma l-biċċiet imwaħla ma kinux jiffittjaw sew. Kien hemm ukoll ħofor u xi biċċiet neqsin f'qalb ix-xwejjaħ. Il-folla baqgħet skantata. Kif jista' jgħid li qalbu isbaħ? Bdew jaħsbu. Iż-żgħażugħ ħares lejn l-istat ta' qalb ix-xwejjaħ u nfaqa f'daħka ta' disprezz. Int bis-serjetà? Qallu. Trid tqabbel qalbek ma' qalbi. Tiegħi perfetta u tiegħek ħlief grif u tkissir m'għandiex. Veru, qabel miegħu ix-xwejjaħ, tiegħek perfetta u tiegħi mimlija weġat. Imma qatt ma nasal l-inparta tiegħi ma tiegħek, tafx. Ara kull girfa tfisser xi ħadd lil min inkun tajt imħabti. Kull roqa tfisser li tajt biċċa minn qalbi lil xi ħadd. Xi wħud jagħtuni biċċa minn tagħhom lura u nipprova niffittja ftiegħi. Imma peress li fid-dinja m'hawn xejn perfett, il-biċċiet li naqla ma jkunux jiffittjaw perfetti u jibqgħu jidru xi trufijiet ħorox. Dawn għalija mhumiex difetti, imma tixlif li nos għax ifakkruni meta qalbi nfetħet biex tilqa qalb oħra. U int, ħabib, kif inhi qalbek? Għada pulita pulita għax qatt ma ħabbet lil ħadd? Jew imraqqa, imtebba u mxaqqa għax ħabbet u nfetħet għall-oħrajn?